Martin Bajjada huwa l-persuna li nstab ħati li froda 62,000 euro lill-Linja Nazzjonali tal-Ajru meta kien jaħdem fl-Uffiċċju tal-Armata f'Londra fil-bidu ta' snin 90. Kien il-Ministru Tonio Fenech li konferma din l-informazzjoni fil-Parlament għal mistoqsija parlamentari tad-Deputat Laburista Evarist Bartolo. Fit-tmiem il-ġimgħa Maltastar.com żvelat li allegatament Bajjada wara li wettaq dan il-frodi inħatar espert tal-qorti. Bħala espert tal-qorti Bajjada kien responsabbli mill-inkjesta ta' Nicola Sazzopardi li miet wara li waqa' għoli ta' 3 solari mid-depo waqt li kien fil-kustodja tal-Pulizija. Il-mewt ta' Sazzopardi għadha mdawra b'misteru wara li fuq is-sewda tal-mewt tiegħu f'dikjarazzjonijiet iffilmjati kien qal li kien qala xeba tal-Beati Pawli meta kien id-depo. Fil-jiem li għaddew il-Prim Ministru anke ħabbar lil Gvern lest li jagħti protezzjoni u saħansitra amnestija lil min jixed taħt ġurament fil-qorti dwar il-każ ta' Nicola Sazzopardi. Fil-mezzi tax-xandir deru rapporti li jgħidu li Martin Bajjada bħala l-espert tal-qorti kien editja filmati ta' CCTV cameras blan li eskludi momenti importanti minn dak li ġara dakinhar tal-mewt ta' Nicola Sazzopardi. Allegatament Bajjada bħalissa ma jinsabx Malta. One News tkellem ma' deputat Laburista Evarist Bartolo li fl-aħħar xhur ressaq numru ta' mistoqsijiet parlamentari dwar il-mewta ta' Nicola Sazzopardi. Jiena naħseb li huwa importanti li jinħatar espert ġdid li janalizza x'ħalla barra x'editja barra l-espert Martin Bajjada minn dawk il-filmati biex toħroġ tassew il-verità tax-ġara hemmhekk. Ma naħsibx li x-xogħol ta' Bajjada kellu jiġi aċċettat bajnejhom magħluqa mill-Maġistrat Vella jew mill-imħallef ma' xejn.